Għadhom jiġru warajja. Aħjar noqogħdu attenti għax ma nibqgħux ħajjin. Pitu San Pawl u għandna San Cronuta. U nilqawkom għal l-episodju tal-lum ta' Triq Tagħna. U nfakrukom illi bħalissa għaddejjin bil-kompetizzjoni tal-isbaħ triq u l-lum ħanselmu triq oħra. Waħda mid-9 finalisti illi kellna. Dejjem jien misnamna dil-biċċa. Mela sinjuri ħanorukom it-toroq kollha kif ġew, imma mingħajr ma nuru l-ewwel waħda u l-aħħar waħda. U triq li se tinqala llum hi triq il-Madonna ta' Fatima fin-Nadur. L-unika triq li kellna mill-gżira ta' Diamante. U qabel ma nitkellmu fuq it-triq infisa li hemm xtajt fuqha nitkellmu ftit fuq in-Nadur. Ekku għax ħafna nies jaħsbu li n-Nadur il-Karnival imma n-Nadur mhux il-Karnival biss. Għajdulna x'inhu n-Nadur. Għajdulna! Dritta naqra. Saboj. X'għandkom saboj hawnhekk. Għawek kollha sabiħ il-Nadur. Xiex. Post mill-laqwa. Apart il-Karnival, x'kwatt jafkom għal-Karnival, imma fil-verità għandkom affarijiet oħra mhux hekk. Il-festa. Il-festa? Ejwa. Intom għandkom San Pawl, San Pitu San Pawl u għandna San Cronuta. San min? San Cronuta. Dak ma għalbi, Ukoll? Ejwa. Ejwa. U nies xarġulkom bħala nies famużi minn hawn. Isma' ħansaqsik xi ħaġa, kien hawn xi Arċipret Portelli hawnhekk. X'kien jismu? Don Mikel Portelli. U għandek unu kien ħareġ bl-ismijiet ta' triq Fatima u triq. Naħseb fi żmienu, fi żmienu. Saru jħa. Inti wkoll Arċipret? Kont. Issa speċajtu għax wara l-Arċipret Portelli. Portelli tal-futbol? Le. Nies bollu. Nies turisti. Turisti żmien ukoll. Jiġu wkoll. Jiġu għadha klabb tal-futbol wara. Tirbħu intom? S-saniju hija. Tagħmluha? Għandna Joseph Portelli. Anka l-ħamrun għandhom lejlu issa. Issa għandna t-tifel tiegħu. President. Belvedere hawnhekk, għaw il-Belvedere sabattor il-Marta killa. Għaw Belvedere. Triq il-Madonna ta' Fatima? Hawnhekk, Madonna mhux. Ħafna frott? Frott kanna, duri, dum kellix marrat. L-ewwel ħaġa l-Knisja, Il-Knisja? però kollox taġgħu fija. Taġgħu l-Knisja, l-Kristu ħaj, magħna x'nistennew iktar, qari tajruk. Aħjar noqogħdu attenti għax ma nibqgħux ħajjin għax Naralek, naralek. Kontu tafu li ħafna mill-frott li jkonsmaw il-Maltin jiġi propju minn Nadur. Fi żmien kif qalilna wieħed kien jiġi ħafna iktar varjetà ta' frott. Imma llum jiġi bejn wieħed u ieħor 70% taċ-ċitru li l-Maltin nieklu. U jiena jiddispjaċini ħafna għal din it-triq. Mhux biss triq, imma anke għall-veduta raw xi ġmiel hawn, ġipajn sielem, ta' ċenċ. Il-kelma Nadur ġejja minn kelma illi tfisser tasses, tħares, tosserva mill-loli. U din it-triq ħanajdlek turik illi vera Nadurek. L-isem ta' din it-triq kif ġadnilkom huwa triq il-Madonna ta' Fatima. Imbagħad jekk naqbdu it-triq illi jmiss dik hija triq il-Madonna ta' Lourdes. U l-ismijiet ġew propju hawnhekk. Kien hemm l-Arċipret qalulu Arċ. X'ħan semmuhom ta' żewġ toroq. U l-ieħor ta' Arċipret li hu mara jqallhom isma' waħda ta' Fatima u l-oħra ta' Lourdes. Tajjeb. U fil-verità tanta u dedikazzjonijiet differenti tal-Madonna li tista' semmi raħal sħiħ it-toroq kollha semmi. Nattum nieħna. U nagħlqu billi nfakrukom biex anka din il-ġimgħa tagħmlu l-għażla tagħkom tivvutaw għall-isbaħ triq fl-opinjoni tagħkom. Triq San Franġisk, San Pawl il-Baħar. Triq Indri Borċ, ir-Rabat. Triq San Pawl, ir-Rabat. Triq Sant'Anna, il-Furjana.
Triq is-Santwarju, ħaż-Żabbar. Triq Anġlu Gatt, iż-Żejtun. Biex tivvota, kull ma tittamel tikkummenta hawn isfel u xxerja bajt il-ħbib u t-tegja ħalli jkollna ħafna voti. U għamlu dejjem like fuq il-paġna ta' Infrastructure Malta biex tkunu aġġornati dwar il-kompetizzjoni u mhux biss dwar il-ħafna toroq li qed isiru. Ċaw għalikom minn Għawdex!